Għaddejjin ġmielhom ix-xogħlijiet sabiex triq ħalluqa f'Santa Luċija titwessa b'karreġġjata li ser takkomoda liċ-ċiklisti u lil dawk li jaqsmu bil-mixi bejn Raħal Ġdid u ħalluqa. Dan wara li s-sena l-oħra twesset it-triq għal 4 korsiji. Il-karreġġjata ġdida ser tkun wiesa madwar 3 metri u ser tkun fid-direzzjoni mill-ajruport għar-roundabout ta' Santa Luċija. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burġ flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Frederick Azzoppard intqal kif din il-karreġġjata flimkien mal-bini mill-ġdid ta' din it-triq b'4 korsiji se jsir b'investiment ta' 4 miljun euro. Sa issa din it-triq lanqas biss kellha bankina minn fejn wieħed seta' jgħaddi u jaqsam anke jekk f'nofs din it-triq hemm ukoll l-entratura ċ-ċimiterju tal-Addolorata li setet toħloq ċertu perikli. Però rridu nippromovu aktar anke min juża r-roti u dawk li jistgħu jimxu. Hawnhekk qed nerġgħu nagħtu spazju sabiex in-nies jimxu bejn ħalluqa Raħal Ġdid Santa Luċija u Ħaltarxien xi ħaġa li sallum ma kellhomx. U allura waqt li konna diġà tajna spazju għal 4 kursiji komdi għal vetturi, issa rridu naraw li tiżdied b'mod segregat din l-infrastruttura. U kemm huwa possibbli, mhux kullimkien huwa possibbli, però kemm huwa possibbli irridu nkomplu nagħmlu dan fil-pajjiż kollu. Ġie spjegat ukoll kif dan il-proġett ser jinkludi wkoll it-tħawwil ta' 170 siġra mal-ġrub ta' triq u fl-inħawi. Il-perit tal-proġett Corin Dimek spjegat kif it-tħammil tal-ħamrija issa daħal fi stadju avvanzat u f'dan il-proġett ser isir ukoll it-twessieħ tas-center strip fin-nofs sabiex tiġi installata sistema ġdida tad-dawl. Ovvjament il-bankina ħatkun qiegħda wkoll isservi flimkien magħha jkollna xi crossings għal pedestrians ukoll biex dejjem dak li jkun jilħaq il-faċilitajiet tan-naħa l-oħra tat-triq. Il-perit qalet ukoll kif ix-xogħlijiet ta' twessija mistennija jitlestew sa 4 xhur oħra dan hekk kif it-triq se tkun qed tintuża b'mod iżjed frekwenti minħabba xogħlijiet oħra fiż-żona. Din it-triq hija maħsuba li meta jsir ix-xogħol fil-mini ta' Santa Luċija kif ukoll il-proġett tal-Marsa ħatkun qiegħda tintuża wkoll ħatkun diġà mwessa u lesta biex tiġi użata bħala diversion route biex dak li jkun juża lilha bħala triq alternattiva għal lokalitajiet differenti. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-sindki tal-4 lokalitajiet ta' Raħal Ġdid, Ħaltarxien, Santa Luċija u Ħalluqa hekk kif huma l-iżjed lokalitajiet li ser jibbenefikaw minn dan il-proġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.